Għal Anthony De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono, il-jum ta' tlieta beda b'interrogazzjoni oħra fid-depo tal-Pulizija biex sa' 5 sigħat wara kien tila it-taraġġ tal-qorti ta' Għawdex biex jiffaċċja akkużi brabta ma' skandlu politiku li fl-aħħar ġimgħat iddomina għal kollox l-aħbarijiet. Il-whistleblower kien ċar. Tony De Bono li kien imexxi d-Dipartiment tax-Xogħlijiet fil-Ministeru ta' Għawdex batu jagħmel xogħol fil-privat imħallas minn fondi pubbliċi għal voti. L-investigazzjoni tal-Pulizija waslet biex quddiem il-Maġistrat Anthony De Bono kellu jwieġeb għal 13 il-att ta' akkuża dwar illegalitajiet li allegatament saru fl-2013 u fis-snin ta' qabel. Fost akkużi hemm dawk ta' frodi, miżappropriazzjoni għad-dannu tal-Gvern ta' Malta u diversi kuntratturi. De Bono qed ikun akkużat li abbuża mill-poter tiegħu u għamel użu ħażin minn riżorsi li kienu fdati lilu minħabba il-kariga li kellu. Saħansitra huwa akkużat li rrenda ruħu kompliċi fil-falsifikazzjoni ta' dokumenti privati u pubbliċi u li għamel dikjarazzjonijiet folots. Tony De Bono ikun akkużat ukoll li fis-27 ta' April li għadda u fil-jiem ta' qabel ma ħallix persuni jagħtu t-tarif u l-provi meħtieġa għal kawża kontrih, fi kliem ieħor ipprova jinfluwenza lix-xhieda. Għal dawn l-akkużi kollha De Bono wieġeb mhux ħati. Il-Maġistrat tagħtu l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' €1,000 u garanzija personali ta' €5,000 fuq il-kundizzjonijiet li ma jivviċinax lix-xhieda tal-prosekuzzjoni li jiffirma fl-Assa tar-Rabat kull nhar ta' Tnejn u li ma jsifirx. Fil-qorti Tony De Bono kien akkumpanjat minn martu Giovanna De Bono u bintu. Fl-awla l-eks Ministru deret kalma, komposta u f'xi mumenti anke titbissem. Fil-waqt li deret iktar ansjuża meta ma tmiem is-smigħ ħarġet mill-qorti fejn għall-ewwel darba minn meta faqqa l-każ iffaċċjat lill-mezzi tax-xandir. Niċċat bl-aktar mod kategoriku dawn l-allegazzjonijiet il-qegħdin jiġu msemmija. Ovvjament però b'rispett lejn il-partit jiena inħoss li għandi nagħmel riżenja tiegħi mill-partit issa, inżomm is-siġġu tal-Parlament u hekk jiena wkoll inkun nista' nkompli niġġieled il-każ mar-raġel. Kif iddeċidejt li żomm is-siġġu tal-Parlament? Għax għandi kull dritt li nżommu.